Matul l-imxija tal-coronavirus, is-servizz pubbliku baqa' għaddej 100% b'serviss b'saħħtu. Stqar dan is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar fil-Jum Dinji tas-Servizz Pubbliku meta żar għadd kbir ta' ħaddiema li kienu protagonisti waqt din l-imxija. Fost iż-żjarat li għamel is-Sur Kutajjar kienu ġewwa l-uffiċini tas-Suprintendenza tas-Saħħa. F'din iż-żjara il-Kap taċ-Ċivil iltaqa' mat ħaddiema fosthom dawk li ħadu ħsieb sabiex isiru testijiet għal coronavirus u anke l-intraċċar tal-kuntatti. Fi-żjara oħra, is-Sur Kutajjar żar il-ħaddiema tad-Diviżjoni tal-Indafa Pubblika f'Kordin. Hawnhekk ġie spjegat kif dawn il-ħaddiema iddiżinfettaw madwar 43,000 kilometru ta' bankini fejn kważi ntużaw 3 miljun litru ta' ilma. Żjara oħra li għamel il-Kap tal-Ċivil kienet fl-uffiċini tal-Leża fil-Fgura. Waqt din iż-żjara, is-Sur Kutajjar ġie spjegat kif matul il-pandemija il-ħaddiema tal-Leża qasmu madwar 800 xirja lil persuna li kienu fi kwarantina jew vulnerabbli filwaqt li tqasmu mediċini lil madwar 3600 pazjent. Il-Kap taċ-Ċivil żar ukoll l-uffiċini tal-Malt Enterprise fejn ġie spjegat li tul dawn iż-żminijiet irċivew madwar 60,000 mistoqsija mill-pubbliku. Waqt dawn iż-żjarat, is-Sur Mario Kutajjar qal kif is-servizz pubbliku kien kapaċi jadatta u jibqa' għaddej fl-aqwa tiegħu għal kull sitwazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.